Is-sena li għaddiet aktar minn 767,500 ktieb kienu mislufa minn libreriji pubbliċi. Tnaqqis ta' aktar minn 9% fuq is-sena ta' qabel. L-ammont ta' kotba mixtrija minn libreriji pubbliċi naqas bi 28% fuq is-sena ta' qabel. Il-kotba mixtrija ammontaw għal ftit inqas minn is-27,000. Minkejja li naqas l-ammont ta' kotba li nataw lill-libreriji pubbliċi, kotba b'donazzjonijiet xorta ammontaw għal aktar minn 64% tal-kollezzjoni fil-libreriji. Persuni li għamlu sħubija ġdida mal-libreriji pubbliċi kienu 2058, tnaqqis fuq l-2012. Aktar minn 90% kienu f'Malta, fil-waqt li l-kumplament kienu f'Għawdex. 2/3 kienu persuni taħt 18 sena. In-naħat ta' Bormla, l-Birgu, l-Furjana u l-Belt kienu l-aktar li minnhom sar self ta' kotba. Infatti 39% ta' self mill-libreriji sar minn dawn l-inħawi. Is-sena li għaddiet ġew importanti kotba u rivisti b'valur totali ta' 15,300,000 euro, żieda ta' 6% fuq l-2012.